F'dan iż-żmien tas-sena fir-Rabat Malta bis-swit il-Knisja ta' San Giuseppe tiddomina rieħa li taqsam qalb dak li jkun. Ġejja mill-forn Malti tal-familja Buttigieg, ir-rieħa tal-qaq tal-Oppostli. Dan l-istazzjon iltaqa' mal-furnara Carmen Buttigieg li ilha dawn l-aħħar 30 sena taġen u taħmi f'forn antik fejn spjegat għaliex għexieren ta' nies ta' kuljum f'dawn il-jiem ifittxu il-qaq tal-Oppostli. Il-qaqa tal-Oppostli jiġu ħafna din u ta' hawnhekk qiegħda mal-li xtrajna hawnhekk aħna tinxtri isa bħala riċetta għax hija antika enormi, din ma ssib bħala imkien bħala riċetta xi mhux qaqa tal-Oppostli tal-ħobs. Hija tal-ħobs imma hija ħelwa. Il-furnara qaltilna x'numa l-ingredjenti ewlenin li waslu għal toma bnina u tajba. Għaxi nagħmluha taħlita bil-xhur tal-lumi u tal-larinġ, il-ħwawar jagħmlu t-toma tajba ħafna. Imbagħad titlaq l-għaġina, tagħmel proċess tagħha l-għaġina, xi id-dawrin tagħha, ħafna proċess l-għaġina biex tissir biex tkun tiġi radba. U tibda taħdim u tagħmelha lew tiftaħha bħala ħobża u mbagħad tiftaħha bħala bziezen, jiġifieri fiha l-proċess tagħha ħafna. Il-qaq tal-Oppostli mhuwiex l-unika ikel li jinbih bl-abbundanza f'dawn iż-żminijiet, hekk kif bosta jixtru l-figolli u l-bajta ċikkulata bħala deżerta.